F'konferenza tal-aħbarijiet, id-deputat mexxej Laburista għall-affarijiet tal-Partit Tony Abela wieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti b'rabta ma' recording li xxandar u li qal li jittieħed barra mill-kuntest dwar kwistjoni purament interna ta' Kumitat Lokali tal-Partit Laburista. Il-kwistjoni titratta t-tranzizzjoni tal-bar taċ-Ċentru Laburista ta' Ħattart mingħand barmen għal ieħor. Jirriżulta li kien hemm tibdil fil-katnazz fejn kien hemm il-biża' li seta' sar żgass fiċ-Ċentru Laburista. Tony Abela saħaq li r-recording imxandar juri biċ-ċar x'tip ta' kampanja qed imexxi l quddiem il-Partit Nazzjonalista. Tidher ċar x'tip ta' kampanja elettorali ser ikunna, kampanja elettorali li mhijiex mibnija min-naħa tal-partit fil-gvern fuq kwistjonijiet ta' interess nazzjonali, imma kampanja elettorali li se tkun mibnija fuq l-assassinju tal-karattru tal-esponenti tal-Partit Laburista. Min-naħa tiegħu il-Partit Laburista għal kuntrarju se jkompli jmexxi l quddiem kampanja pożittiva minkejja li hemm ħafna affarijiet li wieħed jista' jitkellem dwarhom dwar esponenti tal-Partit Nazzjonalista. Tony Abela spjega kif huwa fil-kompitu tiegħu ta' deputat mexxej huwa responsabbli miċ-ċentri lokali tal-Partit Laburista, kif ukoll tal-koordinament tal-kumitati u tal-ferat tal-Partit Laburista. Id-deputat mexxej Laburista saħaq li l-każ li hemm referenza lih fir-recording imxandar mhuwiex każ kriminali, iżda purament ċivili u intern. Żied li huwa dejjem aġixxa biex fiċ-ċentri tal-Partit Laburista tirrenja l-onestà u l-indafa u li se jibqa' jagħmel dan. Bħala deputat mexxej tal-partit u li jien responsabbli legalment kemm għat-tmexxija tal-ċentri tagħna u kif ukoll għall-aħjar amministrazzjoni tagħhom nibqa' ninsisti li nagħmel dak kollu possibbli biex daw iċ-ċentri jibqgħu ħielsa minn nies li jistgħu jagħmlu ħsara kemm lill-Partit Laburista u kif ukoll isem tajjeb tal-kundotta ta' kulħadd. Waqt li saħaq li m'għamel l-ebda pressjoni fuq il-pulizija biex ma jeħdux azzjoni għaliex din ma kienx kwistjoni ta' natura kriminali, id-deputat mexxej ġibet l-attenzjoni dwar każ li seħħ fl-2010 fil-każin tal-Partit Nazzjonalista tal-Mosta fejn kien hemm implikazzjonijiet ta' każijiet ta' pole dancing u ta' prostituzzjoni. Tony Abela staqsa jekk sar xi tip ta' proċediment legali dwar dan il-każ minkejja li kien irrappurtat fuq il-mezzi tax-xandir. Meta jien niġi biex nagħmel press conference xorta, toħroġ id-differenza bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Li jiena fuq kwistjoni li tista' tgħid hija kwistjoni interna ta' bejn membri fil-partit, niġi hawn u niffaċċja l-istampa u noqgħod għall-mistoqsijiet tagħhom. Mentri il-Partit Nazzjonalista bniedem bħal ostingat kwistjoni kbira nazzjonali bħal di għad sissa ma der biex jiffaċċja il-ġurnalisti kif qed nagħmel jiena fuq kwistjoni ħafna aktar minuri minn hekk.